Fl-Eżekuttiv Nazzjonalista ta' tnejn li għadda, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi żvela għall-ewwel darba li l-Ministru Austin Gatt kien offrilu r-riżenja tiegħu fit-3 ta' Ottubru li għadda. Ir-riżenja kienet offruta minħabba l-falliment fir-riforma tat-trasport pubbliku. Imma l-Prim Ministru ħass illi ma kellux jilqaħħa u Austin Gatt baqa' jżomm il-kariga ta' Ministru. Jumejn wara fil-5 ta' Ottubru, il-Ministru Austin Gatt kien affaċċjat bil-falliment ta' riforma fit-trasport pubbliku minn studenta universitarja. Dakinhar, għalkemm kien diġà offra r-riżenja, fil-pubbliku Austin Gatt baqa' jgħid li hu ma kellux jaqsam mal-falliment tas-sistema l-ġdida. No problem. 2 hours on a bus stop. 2 hours on a bus stop. People missing their lectures. Mistoqsi dwar din l-anomalija mill-ġurnal The Times, Austin Gatt ma rridx jitkellem. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru qiegħed jinsisti li d-deċiżjonijiet dwar ir-riforma fit-trasport pubbliku ittieħdu mill-Kabinett sħiħ u mhux mill-Ministru Austin Gatt waħdu. Iżda n-nies li ta' kuljum jużaw il-karozzi tal-linja jaħsbu mod ieħor. Staqsejnihom x'kienu jagħmlu kieku nhar il-ġimgħa ikunu huma fuq is-siġġu tad-deputati parlamentari. Jivvotaw favur jew kontra l-mozzjoni tal-Partit Laburista biex il-Ministru Austin Gatt jerfa' responsabilità politika. Tkun inti membru parlamentari x'tivvota? Riżenja naħseb jien għax fiha sħiħa għandna bit-trasport. Jiena kelli xi naqra tal-qorti jew suppost fil-11 kelli nitlaq fil-7:30 mid-dar biex nasal għax bdejt nibża li mhux se jwasluni bħalma ġra l-ġimgħa l-oħra. Il-Ministru kien responsabbli tal-riforma. Il-riforma ma sarx sew ħabba azzjonijiet li ħaw stess, ma l-Ministru jrid iġor responsabilta billi jirreżenja. Ħabba fi ħaqqa semorrum kien qegħdin biex noqogħdu fil-kju nistennew mis-sewwa. Kien hemm mara tafx qaltilna laqas qadja ma nistgħu nagħmlu għax tiġi f'ċertu ħin u biex tasal il-belt tiġi f'tartu laqas biex ma nabri minna sija u nofs istennew biex wasanna. Allura li jridu jirranġaw jħallu ir-rotot kif kienu qabel. U dal-għodu fil-ħamru nies kulħadd jiftaħ idejhu kemm se jdumu jistennew. Sek fl-aħħar jirranġaw ma nafx mara kemm minna kulħadd igerger. Naħseb li għandu jirreżenjaw fuq li jagħmel, moss li jagħmel basta kisser balla familja Maltin biex nħoss li għandu jirreżenjaw. Ma taħseb ġifieri x'jidhirlek inti mir-riforma kif sar ta' trasport? Xejn sewwa. Xejn sewwa, ma studjawx l-affarijiet sewwa kif suppost. Jiena naħdem fit-trasport. X'kienet l-esperjenza issa pereżempju? Fuq l-istage hemm miktub li 7.17 tgħaddi u point 27 tgħaddi. U aħna rkibna f'point 37. Nivvota r-riżenja x'hekk ngħid le ngħid li qed ngħix Malta. Id-9 Chief Officers li jaħdmu ma' Transport Malta jaqalgħu pakkett finanzjarju ta' bejn 39,000 euro u 64,000 euro kull sena. L-informazzjoni ħarġet minn risposta l-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Leo Brincat. Transport Malta hija l-aġenzija governattiva li kienet responsabbli mit-tfassil ta' rotot il-ġodda ta' trasport pubbliku li sa' issa diġà kellhom jinbidlu 5 darbiet. Apparti s-salarji, Chief Officers jibbenefikaw minn perkaċċi oħra fosthom karozza jew allowance għal karozza, performance bonus u allowance fuq it-telefon jew il-mobile, kif ukoll internet u insurance medika b'xejn. Il-konsultazzjoni dwar ir-rotot ġiet tiswa lil poplu Malti aktar minn 400,000 euro. Il-Kummissarju Ewropew John Dalli jgħid li lil mir-rapporti tal-esperti l-ekonomija ta' Malta hija staġnata. Jisħaq li n-nies qed iħossuhom maqtwejn mill-proċess ekonomiku. L-istaġnar li qed iħossu n-nies li hawn fl-ekonomija hija għax ħafna nies qed iħossuhom maqtwejn barra mill-proċess ekonomiku. Kollox huwa konċentrat fl-embut tajjeb għal ċerta nies illi donnom jieħdu kull ma ikunaw illi huwa ta' min jieħdu. John Dalli jgħid li f'pajjiżna il-meritokrazija spiċċat u fil-pożizzjonijiet għoljin jinħattru biss nies illi lesti jimxu mal-ordnijiet illi jingħataw. Kan naraw min jiġi appuntat u kif f'ċerta pożizzjonijiet huwa jiddependu minn kemm inti lest illi tiffolja l-istruzzjonijiet iktar u iktar milli kemm inti lest li taħseb. L-eks-Ministru Nazzjonalista jgħid li din is-sitwazzjoni qed turtaħ. Din mhijiex tmexxija tal-Partit Nazzjonalista illi jafu. Dak huwa l-affarijiet fl-opinjoni tiegħi li jiena inħoss illi inħossni urtat ħafna. John Dalli temm jgħid li l-muntaturi biex jagħmlulu l-ħsara għadhom għaddejjin sal-ġurnata tal-lum. Hemm klikka
Tajjeb illi għandha dil-fobja għadin niftehmu illi jew biex jiskreditawni jew jinnna minn għal-jom ħajbeżawni sa jiena mhux intimidat minn ħadd. Tajjeb, qatt ma ġejt intimidat f'ħajti jiena. Sa Settembru li għadda kien hawn aktar minn 6,000 persuna bla xogħol f'pajjiżna. Aktar minn nofshom ilhom ifittxu impjieg għal bejn 5 xhur u aktar minn sena. Aktar minn 5,000 minn dawk bla xogħol huma rġiel. ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li aktar minn 1,400 ta' dawk qiegħda huma żgħażagħ ta' taħt 30 sena. 2,500 huma ta' aktar minn 45 sena. L-istatistika turi li aktar minn 3,000 ta' dawk bla xogħol ilhom ifittxu impjieg bejn 5 xhur u aktar minn sena. Nofs in-nies bla xogħol qed ifittxu impjieg fil-qasam tas-servizzi jew fil-ħwienet, warahom hemm dawk li qed ifittxu xogħlijiet klerikali u impjiegi fil-qasam tekniku. Il-Ġermanja twissil il-Greċja lil pjan taż-żona euro biex il-Greċja ssalva minn falliment mhux se jerġa' jiġi negozjat. Din it-twissija saret qabel il-laqgħat ta' emerġenza li l-Greċja se jkollha ma' Franza u l-Ġermanja. Matul il-lejl ta' tlieta l-Kabinett Grek approva b'mod unanimu l-proposta tal-Prim Ministru George Papandreou sabiex jissejjaħ referendum biex ikun il-poplu Grek li jgħid jekk hu se jaċċetta l-pakkett ta' għajnuna finanzjarja mill-Unjoni Ewropea. Papandreou qed jiffaċċja kritika ħarxa għad-deċiżjoni tiegħu li jsejjaħ dan ir-referendum biex ikun il-poplu Grek li jiddeċiedi jekk jaċċetta l-għajnuna finanzjarja tal-Unjoni Ewropea jew le.